Il-Ministru Owen Bonnici kien ilu jaf dwar l-allegat fastidju sesswali sa mis-6 ta' Settembru li għadda. Fi kliem sempliċi Bonnici għamel kważi 20 jum siket, sakemm fl-24 ta' Settembru ħarġet littra ta' riżenja ta' din l-eks impjegata biex imbagħad xahar wara kellu jitkellem bil-fors wara l-istorja ħarġet fil-medja. Meta dan ġiet kellimni ftit jiem qabel ir-riżenjat, jiġifieri hija ġiet kellimni fis-6 ta' Settembru u rriżenjat ftit tal-jiem wara. Waqt il-programm ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali, deputat nazzjonalista Ġuli Zara saqsiet numru ta' mistoqsijiet lill-Ministru fosthom għaliex dawn il-jiem kollha biex aġixxa. It-tfajla li sfat vittma ta' fastidju sesswali waqt li kienet taħdem mal-Orkestra Nazzjonali kienet marret tkellem lil Owen Bonnici fl-ewwel ġimgħa ta' Settembru. Iżda l-Ministru responsabbli ma ħax il-passi neċessarji immedjatament kif ser jaf b'dak li seħħ bit-tfajla spiċċat kellha tirriżenja mix-xogħol tagħha ftit tal-jiem wara. Il-Ministru tal-Kultura baqa' siket dwar dak li seħħ u kien biswar li l-aħbar ħarġet fil-medja li tkellem fuq il-każ fejn saħansitra ċempel il-medja tal-Partit Nazzjonalista biex jipprova jinfluwenza l-istorja. Il-verità hi li kien biss fil-punt meta l-allegazzjonijiet tresqu formalment bil-miktub fl-ittra ta' riżenja li twaqqaf bord biex jinvestiga u allura dan il-bord ma twaqqafx mal-mument illi fih waslet din l-informazzjoni għand il-Ministru fis-6 ta' Settembru li għadda. Quddiem dan in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Ministru Owen Bonnici u quddiem akkużi serjissimi, il-Partit Nazzjonalista qed jitlob biex tintrefa responsabbiltà u l-Ministru jirriżenja mill-kariga tiegħu. Dan il-każ serju ta' fastidju sesswali diġà kien deċiż b'sentenza tal-qorti għalkemm bħalissa għad hemm proċeduri pendenti kontra l-eks kap eżekuttiv tal-istess orkestra Sigmund Mifsud il qed ikun akkużat l-influwenza u ħebba dawn il-fatti.